għal darbohra grazzi tal-li ġejtu l-lejla. Għedinaw biex nfakru il-62 xar mil-til ta' Daphne Caruana Galizia. Veru li dan u għazmin ta' sena ta' serenità, zmin ta' paċi, zmin ta' ferħ, zmin li nidedikaw lil-familja. Però fl-istess ħin ma nistgħux nitfgħu l-affarijiet taħt it-tapit. U l-ħajja tibqa' għaddejja normali issu xejn mhux xejn. F'dan l-aħħar xahar ġraw żewġ episodi oħra taqsim il-qalb f'pajjiżna. Femiċidju ieħor il-tit ta' Bernice Cilia u l-kollass ta' bini f'Kordin li fih inqatel Jean-Paul Sofia Zazuh li kellu biss 20 sena. Meta ġraw dawn iż-żewġ traċedji, ma nafx intkom imma jiena ħassejt dwejja kbar kif ukoll rabja kbira. Rabja għal fatt li s-sitwazzjoni f'pajjiżna qiegħda dejjem tiggrava. Rabja għax inħoss li tlifna l-kontroll u qed ngħixu f'pajjiż li tilef il-boxla. Rabja għaliex il-kilba għal-flus tirrenja u iżjed ma jgħaddi żmien iżjed qed ikattru il-kultura tal-individwaliżmu. Il-korruzzjoni tibqa' tirrenja, l-impunità tibqa' passit b'saħħitha, il-kriminalità dejjem tikber u r-riżultat huwa li jkollna traċedji bħalma semmejt. Il-violenza qed tiżdied, il-violenza kontra n-nisa partikolarment. Bernice Cilia kienet vittma ta' din is-sistema moqżiża li ħakmet lil pajjiżna fejn donnu kulħadd jagħmel li jrid. Kemm il-darba rridu nisimgħu lis-sistema ta' kif jiġu trattati l-vittmi ta' violenza domestika fallit kompletament. Kemm il-darba irridu nisimgħu li mowta seta' ġiet evitata. Vera li s-sistema fallit, vera li l-istituzzjonijiet fallew, imma irridu nifqu nużaw termini astratti. L-istituzzjonijiet huma mmexxija wara kollox minn nies, nies li għandhom id-dmir riprotegġu iċ-ċittadin. Fi kliem ieħor huma dawn individwi li fallew lil dawn il-vittmi. Għalhekk nixtieq għal darb'oħra nesprimi d-diżappunt u r-rabja kbira lejn il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa, kif ukoll lejn il-Prim Ministru Robert Abela, għaliex kull ma semmejt qed jiġri under their watch. Huma ultimament huma responsabbli. Intenni r-rabja tiegħi wkoll lejn daw kollha taqbilhom li minħabba fihom. Daphne Caruana Galizia sofriet tant sakemm ħalset Lola Prezz b'ħajjitha. Għandna bżonn bidla drastika biex forsi xi darba nerġgħu niġu fuq saqajna u ngħixu f'pajjiż fejn verament jkollna l-paċi u s-serenità. In-narrativa falsa tal-gvern hija li kollox mixi fuq ir-rubini. Jekk Robert Abela u sħabu ma jżommux il-valuri bħall-ġid komuni, il-kompassjoni, l-ugwaljanza, il-ġustizzja fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet tagħhom, kif ukoll permezz tal-azzjonijiet tagħhom, kif qatt nistgħu ngħixu f'pajjiż ġust u b'moħħna mistrieħ. Ngħiduha kif inhi. Ilna nistennew iżjed minn 5 snin biex il-ġustizzja issir fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia u stejjer tagħha. Jiġifieri dawk li qed jmexxu pajjiżna mhux li għandhom xi track record brillanti. U issa il-bieraħ Robert Abela kixef idu kif jaħdem. Il-bieraħ Roberta Metsola għala ċanfira, hej, minn anti-Prim Ministru Malti,
Aġlet wis għalila bil-passi li ħadet fil-kas ta' korruzzjoni li involvi l-Qatar u membri tal-Parlament Ewropew. Għax hekk jimxi qabela bit-tkaxxir ta' saqajn ma jmurx jirfex ikollu. Mhux ta' bxej għadna qed nistennew il-ġustizzja issir. Robert Abela, aħjar tieħu nota u tisma' diskors ta' Roberta Metzola biex forsi titgħallem xi ħaġa kif suppost jisiru l-affarijiet. La darba huwa ċar li m'hemmx rida minn dawk li jmexxu biex iseħħi l-bidla li hemm bżonn għax ma jaqblilhomx. Allura huwa d-dover tagħna bħala soċjetà ċivili li neqbgħu ninsistu u nagħmlu li hemm bżonn biex din bidla issir realtà. U lil kull min kellu sem f'dawn il-falliment istituzzjonali infakkarhom li huma responsabbli għal fatt li Daphne mhix se tkun tista' tgħanna lill-familja tagħha dan il-miliet. Bernice Cilia lanqas u Jean-Paul Sofia lanqas. Għalhekk aħna rridu nibqgħu iffukati, iddeterminati biex nikzbu ġustizzja għal Daphne Caruana Galizia u l-istejjer ta' korruzzjoni li żvelat biex forsi nibdew naraw x'għaddawl. Din hija mixja t-tela, però ma naqtawx qalbna bil-persistenza, bl-onestà u b'determinazzjoni aħna naslu. Passoltu se jkunaw kollegi tiegħi li jkunu qed iduru biex jiġbru donazzjonijiet tagħkom, nirringrazzjawkom bil-qudiem. U issa ngħaddu għall-kelliema tagħna. Nibdew b'Silja Borġ Cardona, artista Ewlenija kif ukoll attivista ma' Occupy Justice, Bena Chase li hija psikologa. U fl-aħħar għandna il-Vicky Ann Cremona, membru tal-Kumitat Eżekuttiv tar-Repubblika u professur fl-Università ta' Malta. Thank you.